Il-President ta' Malta George Vella qal li wasal iż-żmien li f'pajjiżna ikollna dibattitu impenjattiv dwar il-possibilità li r-rappreżentanti tal-poplu jibdew jaqdu dmirijiethom full-time. Il-President Vella qal dan waqt logħti tal-awguri lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom lill-Prim Ministru, il-membri tal-Kabinett, il-kap tal-Oppożizzjoni, l-Ispeaker, il-membri parlamentari, l-isqfijiet u l-ġudikatura. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li dan l-awgurju din is-sena wasal f'mument partikolari għall-Gvern u għall-pajjiż hekk kif se inqas minn xahar ieħor il-pajjiż se jkollu Prim Ministru ġdid. Stqarr li filwaqt li kien hemm nuqqasijiet li għalihom jerfa' responsabbilta qal li tul dawn l-aħħar 7 snin sar ġid kbir li tqassam bejn kulħadd. Dr. Muscat stqarr li s-suċċessur tiegħu issa se jsib tim lest fil-Kabinett sabiex ikompli jwettaq il-madwar 60% mill-manifest elettorali li fadal xi twettaq. Huwa temm jawgura lill President Vella u lit-tim tiegħu għall-ħidma li l-edizzjoni tal-istrina ta' din is-sena iġġib magħha. Waqt li rreċiproka l-awguri, il-President Vella tenna li għalkemm dan hu mument diffiċli għal pajjiżna bħala Maltin irridu noħorġu minnu. Minħa tiegħu l-Arċisqof faħħar lill-President Vella tad-diskors ta' għaqda li għamel f'Jum ir-Repubblika. Dan filwaqt li stqarr li ddejqu ħafna kif wara 2000 sena ta' Kristjaneżmu f'pajjiżna, ċertu nies f'dan il-mument diffiċli mhux iħarsu lejn xulxin b'mod ċivili. Stqarr li issa l-pajjiż irid jara wkoll kif il-paga tal-ħaddiema barranin trid tkun biżżejjed sabiex wieħed jgħajjex il-familja tiegħu. L-Arċisqof innota wkoll kif it-teknoloġija llum qed tagħmilha iżjed faċli sabiex ċertu nies jiżiraw il-firda fis-soċjetà tagħna. Aktar tard il-Prim Ministru flimkien ma' membri tal-Kabinett taw l-awguri tagħhom lill-Arċisqof Xikluna. Dr. Muscat innota b'mod pożittiv il-pożizzjonijiet li ħadet il-Knisja f'Malta f'diversi joqsma. Tenna kif is-suċċessur tiegħu ser jara li r-relazzjoni tajba bejn il-Knisja u l-Gvern tibqa' hemm filwaqt li tkun irrispettata s-separazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja. L-Isqof stqarr kif huwa ta' pjaċir għalih li jara li l-Gvern jaħdem jitfit mal-Knisja fuq bosta oqsma li jgħinu lin-nies. Innota kif eżempju ta' dan hija l-għajnuna li l-Knisja u l-Gvern qed jagħtu jitfit lil persuni li jbatu mill-vizzju tad-droga anke permezz ta' ftehim li ġie ffirmat il-ħamis filgħodu. Stqarr kif kien ta' pjaċir jaħdem mal-Prim Ministru Joseph Muscat u qal li għalkemm dan huwa żmien diffiċli, il-mumenti diffiċli jridu joħorġu l-aħjar kwalitajiet fina u mhux l-agħar. L-amministrazzjoni tal-Partit Laburista mmexxija mill-President Daniel Mikallef għaddiet ukoll l-awguri tagħha lill-President ta' Malta u lill-Arċisqof Charles Xikluna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.